Jason Borge ta' 47 sena minn Birkirkara ġie meħlus minn akkużi ta' pussess aggravat ta' droga eroina wara li l-ġurati b'verdett ta' 8 favur u 1 kontra iddeċidew favur l-innoċenza tiegħu. U bekk intemm proċess li ilu għaddej diversi snin marbut ma' rejt tal-pulizija li kien sar f'Settembru tal-2017. Il-każ li jmur lura l-19 ta' Settembru tal-2017 kien ibbażat fuq sejba ta' 1.2 kilogrammi eroina li nstabu waqt tfittxija mill-pulizija f'Mhux fil-Marsa. Il-prosekuzzjoni kienet sostniet li Borge kien fil-pussess ta' droga f'ċirkustanzi li juru li ma kienitx għall-użu personali tiegħu. Madankollu matul il-ġuri, il-linja tad-divisa kienet li l-akkużat ma kellux x'jaqsam xejn mal-pakkett li kien fih id-droga u li ġie sfruttat minn persuna oħra. Wara li semgħu x-xhieda kollha u l-argumenti tal-partijiet, il-ġurati ħelsu lil Jason Borge minn kull akkuża ta' pussess aggravat jew traffikar ta' droga eroina. Il-qorti ordnat li jitħassar kull ordni ta' qbid jew kundanna proviżorja relatata mal-każ. Il-koppja Nikolas u Xana Farrugia qed jistennew ukoll li jgħaddu ġuri brabta ma' dan il-każ.